Kif waslet fil-qofol tagħha l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Miegħek għal Malta, is-sibt fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista se ssir maratona oħra ġbir ta' fondi, it-tieni waħda għal din il-kampanja elettorali. Maratona intiża sabiex ikompli jitwassal il-messaġġ pożittiv filwaqt il-proposti tal-Partit Nazzjonalista ikomplu jaslu għand kulħadd. Dwar dan tkellimna mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Nhar is-sibt għandna maratona ġbir ta' fondi oħra sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' iżib riżorsi ħalli nkomplu nwaslu l-messaġġ tagħna f'din il-kampanja elettorali. Kif tafu, kampanja elettorali tiswa ħafna flus, qed noħduha kontra avversarju li għandu bibla qiegħ u għalhekk għal darba oħra jkollna bil-fors niddependu fuqkom induru fuqkom għal ġenerożità tagħkom ħalli nkomplu nġibu riżorsi meħtieġa sabiex nwasslu l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista issa li qegħdin fl-aħħar tista' tgħid ġimgħa tal-kampanja elettorali huwa importanti allura li f'din l-aħħar ġimgħa nkunu nistgħu nwasslu l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista għand dawk li għadhom mhux deċiżi ħalli flimkien inkomplu naħdmu sabiex nġibu il-bidla li tant għandna bżonn. Bla dubju waqt din il-maratona ma tonqos il-preżenza tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Marzu Enmeri. Il-maratona tibda f'nofsinhar u tibqa' għaddejja sa 11 ta' filgħaxija b'xandira live kemm fuq Net Television, Net FM u fuq Facebook Live fejn wieħed jista' jsegwi numru ta' intervisti mingħand ta' kelliema u kandidati tal-Partit Nazzjonalista.